Kejn, għana meta nintaqgħu konna sezzjoni verament anka interessanti u għenna kif semmejt anka u semmejtek anka fl-introduzzjoni. Aħna ma rridux niftehmu ħażin. Tajjeb aħna maħniex qegħdin ngħidu li l-lob tal-azzard huwa ħażin, il-gambling huwa ħażin, assolutament. Il-problema tiġi problema meta issir problema. Forsi qed nikkumplikaħħa naqra hekk. Kejn, forsi tgħidilna meta l-attività tal-lob tal-azzard tibda tiġi problema. Nibdew Nsellimlek għal darbohra, nsellim it-telespettaturi kollha. Iva Brian, l-attività tal-lob tal-azzard hija attività li torbot magħha riskju finanzjarju. Allura importanti li min jatwaħ b'responsabilità, jatwaħ bilanċ. Issa, dik l-attività tibda toħloq problematiċi, perkussjonijiet, meta il-persuna li tkun qed tatwa dik l-attività tibda tatwa l-ewwel u qabel kollox f'ħajjitha. Jiġifieri titfa' l-attività in the top spot tal-attivitajiet soċjali, l-attivitajiet edukattivi, il-divertiment tagħha. Il-persuna tibda taħseb biss fir-rebħ tagħha, fir-rebħ finanzjarju li tista' tieħu minn dan il-lob tal-azzard. Barra minn hekk l-attività tibda toħloq reperkussjonijiet ukoll meta tibda taffettwa lill-persuna one finanzjarjament, two mentalment u three anke vis-à-vis fiżiċità, vis-à-vis is-saħħa tagħha. Għaliex għax nerġa' nirrepeti importanti li il-persuna f'din l-attività ikollha time management u money management, xiġifieri tkun taf timmaneġġja l-ħin tagħha u l-flus tagħha. Xiġifieri għaliex jekk persuna tiddeċiedi li skont il-budget tagħha toħroġ minn buta, ħanoħroġ eżempju, €50 f'weekend, importanti ma taqbiżhomx. Jekk tiddeċiedi li tqatta 3 sigħat, 4 sigħat f'weekend, importanti li ma taqbiżhomx. Issa, kif noħorġu b'dawk il-limitazzjonijiet, b'dak il-budget? Importanti li naraw il-paga tagħna, naraw il-ħin tagħna li aħna lesti li nqattaw f'din l-attività u naqbdu karta u bajra u Brian. U inniżlu jekk hemm bżonn fid-dajri tagħna kemm se nqattaw ħin, kemm se noħorġu flus, eċċetera. Kif dawk il-limitazzjonijiet, kontrolli jibdew jinqabżu, importantissimu li ngħidu daqshekk inqumu minn fuq dik il-mejda u mhux naħsbu biss fina ma naħsbu fil-maħbubin tagħna. Għaliex? Għax ir-reperkussjonijiet iva jaffettwaw lill-persuna li jkun qed jattwa l-attività, imma ma rridux ninsew ukoll il-persuni tal-madwar. Allura rridu naħsbu fis-saħħa mentali tagħna, rridu naħsbu fil-but tagħna, fil-ħin li aħna nqattaw, jiġifieri isma' jiena qed inqatta' ħafna aktar ħin fil-lob tal-azzard milli qed inqattaw ma' wliedi. Mistoqsijiet bħal dawn li kapaċi jġebuna kemm xejn f'sensina u ngħidu isma' qed nesaġera. Isma' miexi tajjeb jiena u qed ingawdi din l-attività kif għandi ngawdiha. Importanti nżommu kollox f'bilanċ u f'kontroll Brian. Kif l-esklużjoni anka tista' tgħin anka fil-proċess tal-rkupru? Iva, il-Fondazzjoni Lob Responsabbli fost il-servizzi ta' support li hija toffri il-formuli ta' esklużjoni, xiġifieri, meta persuna li tkun qed tbati mill-lob tal-azzard patoloġiku, jiġifieri ikollha l-vizzju tal-lob tal-azzard, tikkontattjana fuq il-linja support nazzjonali tagħna 1777 u titkellem magħna rigward il-deċiżjoni li hija għamlet biex teskludi lilha nnifisha minn land-based gaming parlours, land-based gambling parlours. Dawn huma casinos, swali tat-tombla u ħwienet tal-lob. Tiġi fl-uffiċini tagħna f'konfidenzjalità assoluta, nirrepeti, titkellem mal-aġent tagħna, fost l-aġenti li għandna mħarġin, u timtela din il-formula. Din il-formula li bija l-persuna tkun tista' teskludi lilha nnifisha għal 6 xhur, sena jew perjodu indefinit. Nerġa' nirrepeti minn casinos,
swali tat-tombla u ħwienet tal-lob, dejjem liċenzjati mal-Awtorità Maltija tal-lob, mal-Malta Gaming Authority. Insostni li jekk persuna tixtieq teskludi nnifisha għal perjodu indefinit, importanti li tipprovdi ċertifikat mediku iffirmat minn professjonist fil-qasam li fuq dan iċ-ċertifikat ikun hemm miktub lil persuna dadbati mill-vizzju patoloġiku tal-lob. Issa, il-persuna tista' teskludi lilha nnifisha biss? Iva. Lilha nnifisha Iva, biss. iva. Jiena ma nistax immur neskludi lilek. Il-mara ma tistax tmur teskludi r-raġel jew viċi versa. U importanti. Għala volja miż-żewġin. Ħanieħu daqsxejn spunt minn Nadim Brian. Number one li l-persuna per se li jkun qed ibati li jħoss li qed ibati mill-problematiċi tal-lob tal-azzard u jew tittamela. Number two, għalxejn normalment meta nindunaw li l-persuna close tagħna dbati mill-vizzju, nippruvaw jinkellmuha, nippruvaw nġeluha tifhem li għandha bżonn is-support, nikkuntattjaw aħna il-persuni biex jagħtuha s-support, eċċetera, eċċetera. Għalxejn iċċemplulna meta l-persuna per se ma taċċettax li għandha problema, ma taċċettax li għandha bżonn is-support. Allura importantissimu li il-persuna per se jirrealizza li għandu bżonn is-support. Ħalli mbagħad il-persuni tal-madwar Brian jgħinuh, jissapportjawh, jiggwidawh, anke jakkumpanjawh. L-intenzjoni ħad tkun tajba x'forsi dak li jkun jgħidlek isma'. Forsi ħanibda nagħti naqra jnuna jien l-ewwel ħanipprova nċempilhom u forsi ma jħalluhx jidħol. Fimt, però ma taħdimx hekk. Le, il-persuna per se irrid jaċċetta li għandu bżonn l-għajnuna għax inkella jekk jiena ninduna li il-partner tiegħi għandha problema bil-vizzju tal-lob tal-azzard. Jiena nipprova b'kwalsiasi ħaġa u mezz possibbli biex il-persuna tfittex is-support. Imma normalment jiġri li meta jsiru dawn it-telefonati għan-nom tal-persuna kif niġu għal l-appuntament jitħassarx. Il-persuna jgħidilha jiena għaddieli, jiena irrealizzajt, eċċetera, eċċetera. Importanti li aħna bħala aġenti nikkomunikaw direttament mal-persuna li għandha bżonn is-support li għandha bżonn l-għajnuna. Tajjeb imma Brian li iva tiġi akkumpanjata, tiġi sapportjata wkoll mill-persuni tal-madwar tagħha. Dik tagħmel anke differenza kbira. Persuna li jħossu li dan il-vizzju rikbu. X'għandu jagħmel? Ara, jekk persuna tħossa li għandha bżonn is-support li l-attività qed toħolqilha problematiċi, riperkussjonijiet, importanti number one li tirrealizza li għandha problema. Kultant ma tindunax, ġenwinament ma tindunax li verament. U le jiena tajjeb sejjer, u le mhux vera tal-li għandi problemi finanzjarji. Il-realtà diki. Allura importanti li nirrealizzaw, importanti li nikkomunikaw, Brian, li nitkellmu għaliex wasalt f'dak l-istat, għaliex minn fejn bdejt biex wasalt, għax normalment ikun hemm raġuni, normalment persuna tkun għaddejja minn momenti diffiċli f'ħajjitha u taqbes il-kontrolli kollha li hija tkun għamlet, tkun għaddejja forsi minn momenti ta' dwejja, ta' depressjoni u ma tkun tikkomunika ma' ħadd tgħaddi minn perjodu ta' kideb. Per eżempju, anke ma' dawk viċin tagħha. U l-kontrolli jinqabżu u sfortunatament il-persuna normalment f'din l-attività tiġi dara mal-ħajt finanzjarjament u nerġa' nirrepeti jbatu il-persuni tal-madwar. Allura importanti li nikkomunikaw, nirrealizzaw li għandna bżonn li għandna problema u naċċettaw persuna oħra esterna tagħtina s-support neċessarju. Għaliex jekk ma naċċettawx u lej m'għandi xejn, m'għandix bżonn support, hemmhekk mu ħanaslu imkien. Inħeġġeġ lill-persuni kollha barra li iħossu li għaddejjin minn problematiċi biex jitkellmu,
ħatmu perfett fil-ħajja. Daw is-sessjonijiet din jagħmlu differenza din forsi anke jinformaw x'kun hemm ħafna nies li qasbis ikunu jafu li teżisti din it-tip ta' għajnuna. Infatti anke dak huwa anke l-iskop ta' daw is-sessjonijiet li nagħmlu biex aħna ninformaw il-pubbliku biex ngħidulu isma' għaw x'tagħmel, għaw min jista' jgħinek. Daw l-intervisti huma importanti ħafna fost kampanji oħrajn ta' awareness li aħna nħolġu fil-medja. It-tir tagħna dejjem ikun Brian li l-persuna forsi tismani, forsi vera, inniggiża daqsxejn b'xi mod jew ieħor, imma fl-aħħar mill-aħħar kemm għall-ġitt tagħha u kemm għall-ġitt ta' madwarha, forsi tirrealizza li tajjeb li tikkomunika u tajjeb li tfittex is-support. Inżommu pożittivi, dejjem ngħidha id-dawl fl-aħħar tal-mina dejjem qiegħed hemmhekk, każijiet pożittivi u ta' suċċess kellna. Kellkom ukoll. Iva. Allura importanti li l-support jiet hemm, is-support jintuża. U wara x'sodisfazzjon anke min-naħa tagħkom u kattiv tagħkom ukoll li jkun hemm persuna li kienet tħaf il-miżera biex ngħidlek u bis-saħħa tal-għajnuna li tajtu kemm intom bħala fondazzjoni l-istaff kollu, irnexxielkom anke tagħmlu differenza kemm f'ħajja ta' dak il-persuna u fil-familja kollha. Ekku, jiena s-sodisfazzjon tiegħi Brian li immur lura x-xogħol u jgħidu li isma' kont fuq tali programm, persuna ċemplet, sematek u għamlet kuraġġ li ċempel għalija dak. Sodisfazzjon kbir aħseb wara meta naraw każijiet ta' suċċess li nkunu nistgħu nissapportjaw ngħinu lill-persuni li jkunu mkarbin għas-support. Kien grazzi ħafna li magħna. Jiena anke tafaxxina minn kal-mod b'dik il-kalmizza li anke tispjega inti ma tajjeb ħafna x'bekk anke l-messaġġ m'għandix dubju li jasal anke fid-djar Maltin u Għawċin. Kien grazzi ħafna fl-appuntament tagħna jkun anke fil-ġimgħat li ġejjin kil-Bambineriet aħna nawgurallek anke tmiem il-ġimgħa mill-aqwa lilek u l-familja tiegħek. Aħna minn hawnhekk ħammurru anke fil-mejda ma jistax jonqos li l-aħħar ftit mumenti li għandna